Il-pandemija tal-COVID-19 ġabet tbatija fuq kulħadd u fuq il-pajjiżi kollha. Iżda uħud mill-pajjiżi qed ibatu ferm aktar minn oħrajn, speċjalment pajjiżi fejn hemm il-faqar. Il-Maratona ġbir ta' fondi ta' Missio Malta bit-tema Hope jew Tama għandha lan li tiġbor flus biex tgħin it-taffi dbatijiet li għaddejjin minnhom pajjiżi aktar foqra minna. Kif spjegalna Robert Farrugia, il-kap tal-komunikazzjoni ta' din l-organizzazzjoni. Aħna dejjem minn pandemija u qed inħossuha ħafna aħseb wara daw il-pajjiżi foqra barra li għandhom baqgħu fi stat ta' faqar ukoll hemm il-pandemija u m'għandhomx l-affarijiet bħalna ma jistgħux jiftħu l-vitu jsibu l-ilma biex jaħslu jdejhom il-ħin kollu jew sptar fejn imorru bħalna f'xejn biex jaraw u jieħdu l-kura. Robert Farrugia qal li maratoni bħal din iservu wkoll biex juru lill-poplu Malti fejn qed imorru l-flus tad-donazzjonijiet li qegħdin jagħtu. Kif ikunu ntefqu nurhom li jekk aħna għajna pont ta' wheelchairs fejn dbatu, jekk aħna minna l-borehouse fejn saru mission stations u ħafna proġetti oħra sostenibbli li l-Missio tagħmel minn żmien għal ieħor. Il-maratona li qed tixxandar fost oħrajn fuq Net Television tintemm f'nofs il-lejl.